Il-ħadd it-tajjeb. Illum 27 ta' April nilqakom għal din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fil-ħatt tal-Ħnina Divina. Għal din il-quddiesa se jieħdu sehem il-parteċipanti tal-konferenza li ssir iktar tard illum bl-isem Women in the Mediterranean bħala parti mill-attivitajiet Med25 bel-Espoir tas-Santa Sede. Dan il-proġett hu mibni fuq is-sejħa tal-Mibki Papa Franġisku sabiex il-Baħar Mediterran isir post ta' laqgħa u paċi, joħloq spazju umanitarju u filosofiku għal progress tal-popli fil-Mediterran u jħeġġeġ liż-żgħażagħ biex ikunu strumenti ta' bidla fis-soċjetà u fid-dinja. Se jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi flimkien ma' numru ta' saċerdoti oħra.
يحن لينا الذي يستكلش يغفرنا ذنوبيتنا ويوصلنا الحياة ديم.
Bitolbu u Alla taħnina bla tarf, matul dawn il-festi tal-Eid inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibni Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jsiru ħafna sinjali u mirakli fost il-poplu. Huma l-koll qalb waħda kienu jinġabru flimkien fil-portiku ta' Salamun. U ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jissieħeb magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. L-att ta' dawk li kienu jemmnu fil-mulej, kemm irġiel, kemm nisa, kien dejjem jiżdied u joktor. Hekk li kienu l-koll iġorru l-morda tagħhom fuq sodot u mtieraħ u jqedduhom fil-pjazzett biex ħin jgħaddi Pietru jaqam qar id-del tiegħu fuq xi ħadd minnhom. In-nies kienu jiġu mill-bliet ta' madwar Ġerusalemm, iġorru l-morda u lil dawk li kienu maħkuma mill-ispirti mniġsa u l-koll kienu jitfejqu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajajdu wlied Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatajt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajajdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla ta' xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan. ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew flih. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Ejja nitolbok mulej, salvana. Ejja nitolbok mulej, għatina r-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Inberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Tieni qari. Qara mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. Jiena, Ġwanni, ħukom u sieħeb tagħkom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Ġesu, jien sibt ruħi fil-gżira jisimha Patmos minħabba l-kelma talla u x-xhieda ta' Ġesu. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u minn warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba jgħidli kull ma tara niżlu fi ktieb u ibagħtu lis-seba' knejjes. U jiena dort biex nara min kien qiegħed ikellimni. U kif dort rajt 7 kandelabri tad-deheb. U f'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem li libes libsa twila sa wiċċ saqajh b'sidru mħażżem biħżiem tad-deheb. Jien kif rajtu waqgħet qisni mejjed f'riġlieh. Iżda hu ressaq idu l-leminija fuqi u qalli tibżax, jien hu l-ewwel u l-aħħar, jien il-ħaj, jien kont mejjed u ara, jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem. U għandi jinsabu l-infietaħ tal-mewt u ta' post il-mejtin. Ikteb kull ma tara, kemm il-ħwejjex li hawn issa u kemm dawk li se jiġru l-qudiem. Il-kelma tal-mulej. Tumas, emmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej, ħenjien dawk li ma rawx u emnu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qallilhom: Isliem għalikom. Kif għalhekk kurjom idejh u ġenbu, id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-missier bat lili jekk jien nibat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qallilhom: ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: rajna lil mulej. Iżlu qalilhom: jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jiena ma nemminx. 8 ijiem wara id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qagħad f'nofshom u qallilhom: Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġib 7 klawn u wara jdejja, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emminta xrajtni, ħejjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu li mhumiex imniżla fuq dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Eżis Ħuti, eżis żgħażagħ minn pajjiżi differenti tal-Mediterran, eżis pellegrini ta' Lebel Espoir. Kristu għam il-mewt, alleluja. Illum permezz tal-Evanġelju ta' Ġwanni nitlu fi ġrajja ta' tifsira profonda. Naraw id-dixxipli miġburin flimkien wara bibien magħluqa, imbeżza, inċerti, imħawdin wara dak kollu li ġara fil-passjoni. Mod profond din l-istampa tirrifletti wkoll ir-realtà tar-reġjun tagħna. Il-Mediterran bejta ta' ċiviltajiet, fidi, lingwi, kulturi, għex iżbuħija tal-laqat siwja li ħallew il-ġid imma wkoll il-ġrieħi tal-gwerer, tan-nuqqas ta' ftehim, tal-migrazzjoni. U madankollu propju f'din l-ispazju ta' biża' u dubju jidħol Ġesu xoxt. Mhux bl-istorbju jew bil-korla, ma bil-qawwa ħelwa tal-paċi. Isliem għalikom jgħid mhux darba ma 3 darbiet kif smajna fl-Evanġelju. Hawnhekk din il-mixja msejħa Lebel Espoir, tama sabiħa, aħna wkoll imsejħin nisimgħu dan il-kliem mod personali, għax din mhux sempliċi laqa spiritwali jew kulturali, hija laqa profetika fejn il-preżenza tagħkom, il-vuċijiet tagħkom, il-ħolm tagħkom qed jiddikjaraw illi l-ġdid hu possibbli. Bħad-dixxipli ħafna drabi nagħlqu il-bibien ta' qalbna
biża mill-ieħor jew mill-oħra, biża illi mmorru żmerġ, biża mill-ġejjieni. Imma Ġesu jinfet dawn il-ħitan mhux biex iċanfarna jew biex joqgħod isemmi dak li għattalna qalbna, imma biex jibatna b'missjoni u jibdel kamra mimlija biża falqa tal-missjoni. Idawwar minnu midrub f'xut tiegħu. U intom żgħażagħ imsejħin tagħmlu l-istess. Titrasformaw il-Mediterran minn baħar ta' firda għal pont ta' tama. Ġesu juri l-ġrieħi tiegħu ma jneħħihomx fil-qawmin tiegħu. Dan hu messaġġ li kellem mod qawwi lill-ġenerazzjoni tagħna, speċjalment f'reġjuni fejn in-nies iġorru ġrieħi xi drabi viżibbli, oħrajn inviżibbli, tal-vjolenza, tal-faqar jew tal-għajbien. It-tiġdid tal-ħajja tagħna ma jfissirx illi ninsew il-weġat tal-passat ishom qatt ma eżistew. Ifisser li nqumu mill-ġdid permezz tagħhom. Ifisser li narfu li anke mid-tbatija u fid-tbatija Alla jista' jikteb il-ġmiel. F'Met 25 kull wieħed u waħda minnkom iġġibu magħkom stejjer uniċi, stejjer ta' reżiljenza u xhieda mill-Marokk, Alġerija, Tunezija, Eġittu, Libanu, Palestina, Bosnija, Rumanija, Sirja, Ġorġja, Franza, Spanja, l-Italja u Malta. Intom paġni ħajjin tal-Evanġelju li għadu qed jinkiteb. F'din il-ġrajja tajjeb li nħarsu lejn Tumas li fuqu rajna fl-Evanġelju llum. U iddubita dak li qalu l-sħabu. Saqsa, rrid imiss. U x'jagħmel Ġesu? Jistiednu, ġib sebek hawn u wara jdejja. U ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, tkunx bniedem bla fidi iżda hemmen. Qed jgħidlu ara l-ġrieħi tiegħi. Ġesu jonora qalb li tfittex. Li tiddubita mhuwiex sinjal ta' djufija. Ħafna drabi il-punt ta' tluq għal fidi aktar profonda huwa proprju dan. Tajjeb li nistaqsu li nissieltu bil-fidi li ngħidu għaċ-ċarezza għax il-ġdid dejjem jittwielet minn tfittxija awtentika. U proprju hawnhekk isseħħ il-bidla. Ġesu mhux biss jgħidilna kliem ta' komfort, jibatna b'missjoni. Kif batni il-missier, hekk ukoll jien nibgħat lilkom. Fil-laqgħa tagħkom f'Malta f'dan il-mument ta' Kairos, Ġesu jgħid il kull wieħed u waħda minnkom, intom mibgħutin biex tibnu il-paċi, biex tisimgħu l-xulxin minkejja l-frontieri, biex tirrakkontaw stejjer ġodda ta' għaqda mhux firda, ta' mħabba mhux mibeda, ta' tama mhux ta' qalb. M'intomx biss il-mexxija tal-ġejjieni, intom mexxija issa. Intom dawk li jibnu l-pontijiet mhux ħitan. Dawk li jġibu il-paċi, dawk li joħolqu il-kultura. L-ebel espoir mhux biss isem, hija dikjarazzjoni, hija tama sabiħa, mhux ottimizmu inġenwu. Hija l-fidi tal-għajt, hija ċertezza li l-aħħar kelma mhix tal-mewt imma tal-ħajja. Li l-baħar tagħna Mare Nostrum jista' jkun baħar ta' komunjoni mhux ta' konflitt. Nixtieq nfakkar hawnhekk il-kliem tal-Papa Franġisku li tant ħeġġeġ din l-inizjattiva sabiħa tal-Mediterran u li aħna nożżu il-tifkira tiegħu
Il-Mediterran huwa propju baħar li huwa wkoll salib it-toroq. Jekk ma nifmux dak is-salib it-toroq ma nistgħux nifhmu il-Mediterran. U baħar li ġeografikament huwa magħluq għall-oċeani, imma kulturalment dejjem miftuħ għall-laqa, għad-dialogu u nkulturazzjoni reċiproka. Madankollu hemm bżonn ta' narrativi mġedda li bbażati fuq is-smieħ tal-passat u tal-preżent ikellmu lil qlub tan-nies li fihom nistgħu naraw lil nfusna mod kostruttiv, paċifiku u li jġib tama. Il-preżenza tagħkom hawnhekk hija xhieda tat-tama, tal-bel espoir. Flimkien intom qed tikdbu storja ġdida tal-Mediterran mhux biss bil-kidba ma bl-istess ħajja tagħkom li tgħid iva għall-paċi, għad-dialogu, għall-Ġesu li jgħaddi minn qalbi magħluqa biex jagħtina l-kuraġġ u jibatna il-barra b'missjoni. Allura morru issa bil-ferħ dan il-kuraġġ biġrieħi li jidhru imma li huma mifdija. Jalla Kristu xorxt jimxi magħkom u jbarikkom u jimla qalbkom bit-tama, bil-kuraġġ u bis-saħħa. Se nqum bil-wifqa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'modi wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissem minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħadġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wied skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulejli jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fhom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qamma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla llum ukoll qed niċċelebraw il-festa ta' Ħnina Divina Alla li dejjem lest lilna jilqana b'imħabba kbira inresqulu għalhekk qudiemu dawn it-talbiet tagħna. Se titressaq talba għall-Knisja bit-Taljan. Preghiamo per Papa Francesco. Il Signore lo riceva nella sua infinita misericordia nella vita nuova e per tutta la Chiesa, affinché non smettiamo di vivere il messaggio di fraternità che il Santo Padre ci ha trasmesso. Preghiamo. Ismana nitolbuk mulej. Se titressaq talba għall-paċi fid-dinja bl-Arbi. لنصلي من أجل أن يعم السلام في العالم أجمع وبصورة خاصة في فلسطين ومناطق الصراع ليملأ الله القلوب بالمحبة وينزع الكراهية من بين البشر. إلى الرب نطلب. اسمعنا نطلبك mulej. Se titressaq talba għall-migranti bir-Rumen. Doamne, îndreaptă-ți privirea milostivă asupra tuturor migranților care trăiesc printre noi. Ocrotește-i în călătoria lor, dă-le putere în încercări și ajută-ne să fim pentru ei semn al iubirii și al speranței tale. Împreună să fim semănători de pace și fraternitate în mijlocul lor.
Să ne rugăm. اسمعنا نطلبك مولاي. Se titressaq talba għan-nisa fil-Mediterran bl-arbi. يا رب اجعلني أن أحيا في مشيئتك، أمتلئ من محبتك لأفيض بها من حولي. دعني أدرك أنك صاحب السلطان الذي أحببتني أنا بكنيتي كاملة. أعطيني روحك واجعلني أتذكر أنني ابنتك الغالية. أتي إليك اليوم وكل يوم لأطلب صلاحك وقوتك القادرتين على تغييري. آمين. اسمعنا نطلبك مولاي. Se titressaq talba għan-nisa fid-dinja kollha bl-Albaniż. O Ati Shenjt, burimi i jetës dhe i dashurisë, ashtu siç ti ke zgjedh Marinë për të sjellë Krishtin në botë, bekoj të gjitha gratë që me përkushtimin dhe sakrificën e tyre të ndihmojnë në ndërtimin e një bote më të drejtë dhe më paqësore. Siç Maria pranoi me besim thirrjen tënde, jep ju forcë grave që të qëndrojnë të patundura përballë sfidave, bëj që zëri i tyre të dëgjohet dhe kontributi i tyre të vlerësohet në familje, shoqëri dhe çdo fushë të jetës. Të lutemi. اسمعنا نطلبك مولاي. Se titressaq talba għall-poplu Malti bil-Franċiż. Remettons dans les mains de Dieu que Malte trouve enfin une identité dans la richesse de ses racines si diverses, à travers une histoire qui la compose. Que Malte soit une inspiration pour construire la paix en Méditerranée de son unique héritage de la Méditerranée. Prouvons pour ses habitants, pour ceux qui quittent leur maison pour trouver refuge dans ce beau pays. Ismana nitolbuk مولاي. Se titressaq talba għal komunitajiet differenti fid-dinja bl-Ispanjol. Padre de amor, Padre de todos los hombres, acoge bajo tu manto nuestros pueblos latinoamericanos. Hazles sentir tu presencia protectora para que podamos superar las consecuencias de los desastres naturales, la miseria, marginación, delincuencia, hambre, dictadura y la separación de familias debido a la migración forzada. Que seas tú, Señor, el consuelo y fortaleza de las madres, padres, hermanos y abuelos, la guía para encontrar comunidades seguras y amorosas, el refugio, esperanza y pan de cada día. Amén. Ismana nitolbuk مولاي. مولاي alla tagħna nitolbuk biex tilqa' fi ħnina tiegħek dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Aħtiġiet tagħna tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħek. Il-qammulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex daw kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar nixandruha f'dan il-jum li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda ikantawlek. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu,
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, iżeħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. It is with great joy that we welcome each and every one of you to our liturgical celebrations. We would like to remind you that communion with the body of Christ is reserved for Roman Catholics only. Those who are not
or else may not wish to receive Holy Communion, but still wish to receive a blessing, please approach the priest and have their hands crossed on their chest, so that the priest may bless them with the sign of the cross.
Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna bis-sakrament tal-Eid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta li saret bħala parti mill-attivitajiet tal-proġett Med25 bil-Espoir tas-Santa Sede. Mulej, żomm idejk fuq dawn iż-żgħażagħ biex ikunu strumenti tal-paċi, kompli iżra fihom il-ħeġġa meħtieġa sabiex ikomplu jkunu messaġġiera tat-tama u kuraġġ għal kull min qed jaqta' qalbu quddiem il-kuntrarju kollu li taf toffri id-dinja tal-lum. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inaqattu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.